L-istatistika pubblikata fl-aħħar jiem dwar il-wasliet ta' turisti f'Malta kienet aħjar minn dak mistenni. Anke jekk li se jinkisbu riżultati tajbin kien mistenni, il-President tal-Assoċjazzjoni għall-Lukandira u Ristoranti Tony Zara żied li xorta waħda kienu sorpriżi biċ-ċifri pubblikati fl-aħħar jiem. L-unika differenza li hemm fuq dak li konna qed inbassru hija li n-numri huma pjuttost ikbar milli konna qed nistennew. Allura aħna qegħdin naraw li dis-sena se tarġa' tkun sena tajba u aħjar milli konna qed nistennew. L-istatistika għal Ġunju segwi xhur sħaħ fejn fihom il-Gżejjer Maltin irreġistraw żidiet fin-numru ta' turisti li żaru pajjiżna. Xi ħaġa li tkellem dwar għall-Kap Eżekuttiv tal-Assoċjazzjoni Maltija tat-Turiżmu Paul Buġejja. Komplejna fuq il-pass li konna diġà bdejna matul is-sena, rajna żieda kumulattiva ta' 12,000 turist ieħor. Matul ix-xahar fil-fatt biss kumulattiv għandna 75,000 turist. Meta nqabbluhom mas-sena l-oħra, matul sena sieħa aħna is-sena ta' qabel kellna mal-100,000 żieda. Issa qed naraw li l-ewwel 6 xhur waħedhom diġà irnexxielna li nżidu mal-75,000 turist. Għawdex ukoll qed ikompli jkollu parti kruċjali f'dan is-suċċess miksub fit-turiżmu. Gvern preżenti ħadem biex din il-gżira tingħata imbuttatura tajba l quddiem biex fl-aħħar mill-aħħar l-Awċin igawdu wkoll b'mod dirett. Ħidma li ħallit il-frott tagħha kif żvela l-Kap Eżekuttiv tal-Assoċjazzjoni Awċija tat-Turiżmu Joe Muscat. Qiegħda tkompli tattira wkoll l-istess livelli ta' increases li qed iġib il-pajjiż kollu. U fatt huwa importanti wkoll huwa l-fatt li dawn l-increases qegħdin jiġru mhux fix-xhur tas-sajf imma iktar fix-xhur dak li aħna nsibuhom fix-shoulder months. U dan huwa ta' inkoraġġiment għall-istabbilimenti turistiċi Awċin għaliex b'dak il-mod aħna qegħdin inċekknu l-istaġjonalità li tant imbagħtu minnha f'Għawdex. Paul Buġejja sostna li issa l-ħidma trid issir ukoll fuq dawk is-swieq illi għadhom kemm xejn lura meta mqabbla ma' oħrajn. M'għandniex ngħidu hemm iktar xogħol xisir għaliex għandna swieq illi qegħdin irrendu mentri oħrajn għad għandna xogħol x'nagħmlu fuqhom. Biss l-linja li qegħdin nieħdu nemmnu li matul din is-sena għandu nkomplu jkollna riżultati pożittivi.